Flaqa fil-Berġa ta' Kastilja bejn il-Kabinett u diversi entitajiet f'pajjiżna, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-ħidma tal-Gvern wara l-maltempata qawwija tal-aħħar jiem għaddejja fuq 3 binarji fosthom li jitneħħa kull periklu li ħadd ma jitħalla waħdu u jissewwew il-ħsarat fil-postijiet mill-qutin. Dr. Abela nnota kif pajjiżna kien imħejji biex jilqa' l-maltempata tremenda kif ma ġewx irrappurtati l-ebda mwiet jew korrimenti serji. U semma kif hemm numru ta' għajnuniet eżistenti għal sidien ta' negozji li soffrew ħsarat bl-iskemi Micro Invest u l-Business Development Scheme u oħrajn li jridu jinħolqu għall-bdiewa, ir-raħħala u s-sajjieda. Fil-laqgħa semma wkoll il-Fond Soċjali u għall-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF li bih jistgħu jiġu finanzjati xogħlijiet u kull assistenza meħtieġa. F'dan ir-rigward is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana sostna li daw kollha li jixtiequ aktar informazzjoni jistgħu jagħmlu dan billi jċemplu fuq 153 jew inkella jibgħatu email bid-dettalji kollha fuq assistenza@gov.mt. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar ukoll li fix-xhur li ġejjin iridu jiġu riġenerati postijiet mill-qutin mill-maltempata, partikolarment dawk mal-kosta bħal Arlapsi fis-Siġġiewi, Witilajn, Marsa Xlok, Taslima u Xajra. Għalli Arlapsi nagħlaq minħabba l-periklu biex jibda x-xogħol ħalli żona minnhom tkun lesta fix-xhur li ġejjin ħalli terġa' tinfetaħ għall-pubbliku. Intqal ukoll li fil-jiem li ġejjin permezz tad-diviżjoni tat-tindif u l-manutenzjoni se ssir tindifa ġenerali mal-pajjiż kollu. Minn barra hekk Infrastructure Malta wetqet ħidma fiż-żoni mill-qutin waqt it-Transport Malta intervjeniet madwar 50 darba bl-uffiċjali tagħha favur iżjed sigurtà fit-toroq wara li siġar, sinjali ta' toroq u billboards spiċċaw inqalgħu. Dan apparti li semmew laqdiet volontarji li sofrew ħsarat fil-binjiet minn fejn joperaw u se tiġi wkoll direzzjonata assistenza lejhom. Ġim fakkar kif fi spazju ta' 48 siegħa l-korpi dixxiplinat irċevew aktar minn 700 każ għal sejħa tajnuna. Fl-aħħar sigħat ukoll kien hemm każ ta' containers li waqgħu minn fuq bastiment il barra minn pajjiżna. Hawnhekk sar appell għal kawtela u attenzjoni mill-baħħara minħabba periklu li jista' jinħoloq fuq oqri tal-baħar.